Waqt l-intervista mal-ġurnalisti l-ħadd filgħodu l-Prim Ministru qal li l-mediċina meħtieġa l-persuni bil-kundizzjoni ta' cystic fibrosis tiswa 3 miljun euro fis-sena jew 18,000 euro fix-xahar, iżda l-Gvern Laburista b'ruħ soċjali ma jista' jagħlaq għajnejh għad-tbatija ta' ħadd. Jien nista' nkun indifferenti għaliha, jien nista' nagħlaq għajnejja. Il-gvern tagħna illi tant huwa gvern tar-ruħ soċjali jista' jagħlaq għajnejh għad-dbatija ta' persuni bħal Mendi. Lilin mill-politika partiġjana l-Prim Ministru saħaq li huwa jifhem u jħoss id-batijiet tan-nies u għalhekk ħadem u se jkompli jaħdem biex jagħmel differenza pożittiva f'ħajjithom. Mistoqsi fuq is-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna, il-Prim Ministru spjega li bħalma ġara fl-aħħar sena il-Gvern se jkun qed jimxi abbażi ta' dak li turi x-xjenza. Hawnhekk tenna li huwa fiduċjuż li pajjiżna jasal għal miri li fassar dwar il-programm ta' vaċċinazzjoni anke billi jibqa' jixtri aktar dożi. Determinat li l-provvista ta' vaċċin lejn pajjiżna mhux tal-li ma tonqos tal-li tibqa' skont dak ippjanat u jekk ikun hemm opportunità li nġibu aktar xiri ta' vaċċin din se nagħmluha. Imma fl-aħħar mill-aħħar dan tista' tagħmlu għaliex għandek ekonomija li tippermetti. U għalhekk dis-sinerġija bejn is-saħħa u l-ekonomija. Dr. Abela rrimarka d-differenza bejn dan il-Gvern u amministrazzjonijiet preċedenti li taħt it-tmexxija tagħhom kien hawn bosta mediċini out of stock dwar is-sfida tal-immigrazzjoni li ta' kull sena tolli rasa u l-pajjiżna jista' wkoll iħabbat wiċċu magħha fi żmien li ġej. Dr. Abela qal li se jkompli jaħdem biex jikkontrolla l-waqfiet u jimbotta r-rilokazzjoni. Pożizzjoni ċara li pajjiżna ma jiflaħx iżjed il-pejs tal-immigrazzjoni. X'fisser dan? Fisser li morna l-Libja u jidher li se nerġgħu immorru hekk huwa meħtieġ esponenti ewlenin tal-Gvern imorru regolarment fuq ix-xtut libiċi nemmnu l-problema. Tiġi indirizzata minn hemmhekk għandna relazzjoni tajba mal-Gvern ġdid Libjan. Il-Prim Ministru rrefera wkoll għad-diffikultajiet li kellhom jgħaddu minnhom l-anzjani f'dawn l-aħħar xhur u li ħares b'sodisfazzjon għal mod kif il-Gvern ħares lil pensjonanti Maltin wawċin. Minn Marzu tas-sena li għaddiet sa din is-sena, iż-żidiet li se jkunu benefikaw minnhom l-anzjani kemm f'pensjoni u kemm f'benefiċċji oħrajn tammonta għal 32 miljun euro.